Wasal iż-żmien li pajjiżna jaġġorna leġiżlazzjonijiet li jirrigwardaw akkużi ta' abbużi fuq minorenni. Dan ħareġ minn seminar organizzat minn Emotional Stress Support li hu format minn grupp ta' professjonisti li jaħdmu fil-privat biex joffru appoġġ lil min ikun għaddej minn xi trauma. Dan is-seminar kien l-ewwel okkażjoni biex l-stakeholders kollha fis-settur jinġabru taħt saqaf wieħed ħalli jifformulaw x'inhu l-aħjar li jsir fil-futur f'dan il-każ fejn jidħol akkużi ta' abbużi fuq minorenni. Net News kellem mal-psikjatra Joe Kassar li spjega l-importanza ta' seminar bħal dan. Flimkien qegħdin insibu strateġija nazzjonali biex naħsbu kif meta ikun hemm allegazzjoni ta' abbuż fuq minorenni sakemm tasal fil-qorti il-ġustizzja ssir b'mod trasparenti fejn il-minorenni ma jbatux u il-ġustizzja ssir. Matul l-attività kienet enfasizzata l-ħtieġa ta' strateġija nazzjonali għal sistema aktar trasparenti u eħfef għal vittma. Dan qed isir billi jkunu segwiti proċeduri li ilhom għexieren ta' snin jintużaw b'suċċess fir-Renju Unit. Fostat ta' kelliema oħra kien hemm Monica Hanaway, psikoterapista li fir-Renju Unit taħdem direttament mal-vittmi da skema minn iwettaq l-abbużi, partikolarment fejn ikunu involuti minorenni. It's important that this continues. So this shouldn't be a one-off. There needs to be bringing together these experts on a fairly regular basis to check that any legislation is actually working. And also young people's voices need to be part of that legislation. Il-kellima tas seminar innutaw kif sallum il-vittmi għadhom iħossuhom li huma esposti għal min abbużhom. Dan kif anke jekk protetti biex jiġdu video conference min ikun wettaq l-abbuż xorta jkun jaf minnu l-vittma. Għal dastant kien spjegat kif proċeduri bħal dawk segwiti fir-Renju Unit jagħmlu aktar faċli għal vittmi iżda wkoll għall-awtoritajiet fejn kien mitlub li jingħata aktar ċans b'użu ta' inkjesta maġisterjali ħalli l-investigazzjonijiet isiru aktar bil-galbu.